L-għadda li ħarġet uffiċjali li Bernard Grech se jittellaq waħdu, il-kap nazzjonalista mar fuq l-istazzjon tal-partit tiegħu u ammezza li fil-Partit Nazzjonalista qed ikomplu jiżdiedu l-intriċċi u l-qasmiet. Dan hekk jif fi kliemu anke jekk se jagħmel bħal Lawrence Gonzi u jitellaq waħdu għall-elezzjoni ta' kap nazzjonalista, hemm min qed jaħdem kontrih u ma jridux li jikseb ammont ta' voti. Nifhem ukoll però li hemm nies li akkosta kollox mhux għax xettiċi, però iridu illi ma jkunx hemm mandat b'saħħtu lejja f'din l-elezzjoni. F'intervista li fija kien xogħol dwar l-allegazzjoni ta' Jason Azzopardi li l-Partit Nazzjonalista taħt it-tmexxija ta' Grech se taħa xi flus biex tkun tista' tingħata proklama, Bernard Grech kompla jwaħħal f'ta' qablu u f'kulħadd barra fih innifsu għas-sitwazzjoni li jinsab fiha il-Partit Nazzjonalista u għat-telfa elettorali li ġarrab il-partit. Quddiem id-diskors tiegħu fil-Kunsill Ġenerali li fih rid jaqta' kull kompetizzjoni u jaqta' qalb minn ħasibha li joħroġlu għan-nofs, Bernard Grech ikkonferma dak li żvela One News aktar kmieni din il-ġimgħa, jiġifieri l-ġlied kbir u l-furur li qam wara li tefa' l-ħtija fuq il-ħaddiema tal-midja tal-partit. Iżda ħalla lil Ray Bezzina u Chris Perugin jieħdu l-eluf. Mal-ewwel skoll kbir dawn it-tnejn dabru rashom. Biex benġilla fuq it-televiżjoni, Bernard Grech qal li għal dak li qal fuq il-Partit Nazzjonalista kellu reazzjonijiet imħalta. Kienu reazzjonijiet biex inkunu onest imħalta. Intant kif qalulna s-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali fil-Partit Nazzjonalista qed tispikka apatija kbira. Tant li hemm nies speċjalment mill-fazzjoni ta' Adrian Delija li qed jgħidu issa jagħmelu u nħalluh jagħżaq waħdu b'referenza għal Bernard Grech. Oħrajn qed jibblukkaw ċerti toroq għall-kab, Bernard Grech innifsu jammetti dan. Dejjem se jsib xi tip ta' reżistenzi.